Id-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Prim Ministru u tal-Ministri għandhom jitqiegħdu fuq il-mejda tal-Kamra mingħajr dewmien. Dan qalu bla tlaqliq il-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika fit-Ittra qiebsa li bagħat lill-Prim Ministru u li ġiet iċċirkolata lill-midja. Dan wara li Robert Abela baqa' ma ppreżentax id-dikjarazzjonijiet tal-assi tiegħu għas-sena 2023. Lanqas id-dikjarazzjonijiet tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari ma ġew ppreżentati. Il-Kummissarju tal-Standards kixef ukoll kif hu ilu mill-2023 illi kiteb lill-Prim Ministru biex jissaħħu d-dikjarazzjonijiet tal-assi, iżda Abela qatt ma wieġbu lura. Il-Kummissarju Joseph Azzopardi qed jinsisti li qabel tinbidel is-sistema ta' kif isiru d-dikjarazzjonijiet tal-assi għandha ssir konsultazzjoni pubblika. Dan apparti illi m'għandu jkun hemm ebda tnaqqis fl-informazzjoni li preżentament Ministru huwa obbligati li jipprovdi f'dawn id-dikjarazzjonijiet. Il-Kummissarju tal-Standards qal ukoll li l-uffiċċju tiegħu huwa obbligat jivverifika d-dikjarazzjonijiet tal-assi u apparti minn hekk għandu jkollu aċċess għad-dikjarazzjonijiet tat-taxxa illi jingħataw lill-Speaker.